Sentiment pożittiv mill-Birża Buġin għal fatt li fix-xhur li ġejjin ser jibda x-xogħol fil-proġett tax-shore to ship fil-Port Ħieles. Il-port li ta' kuljum jara numru ta' bastimenti tal-merkanzija. Dan il-proġett li se jsir b'investiment ta' 13 miljun euro se jfisser anqas emissjonijiet u anke tnaqqis fl-istorbju li jiġġenera l-operat tal-Port Ħieles. Is-Sindku ta' Birża Buġa Scott Camilleri laqab sodisfazzjon dan il-proġett li jfisser impenn mill-Gvern biex l-arja fir-raħal u dawk tal-madwar tkun ferm aħjar u iżjed nadifa kif il-bastimenti sorġuti mal-Port Ħieles se jkunu jistgħu jitfu l-magni u jibqgħu jaħdmu bis-sistema tal-elettriku impoġġija fil-Port Ħieles. B'dan il-proġett flimkien mal-proġett tal-31 ta' Marzu bl-eluq tiegħu qed bdejna il-proċess ta' rkupru ambjentali mill-impatt industrijali li għandna fil-lokalità tagħna. Dan bħala kunsill diġà konna tfajna s-sottomissjonijiet tagħna mal-Gvern u nirringrazzjawh tal-li laqa s-sottomissjonijiet tagħna biex issa ħajibda l-proċess ukoll tax-shore to ship. L-emissjonijiet mill-vapuri huma l-aktar li jolqtu r-residenti. Raymond Camilleri, resident, spjega l-isfidi tar-residenti ta' Birża Buġa. L-emissjonijiet għalkemm wieħed ma jarawhomx huma enormi ġifieri meta tikkompara l-emissjonijiet ta' vapur li jaħdem bid-diesel tajjeb. Operazzjoni ta' 10 sigħat u daqs li kieku għandek l-emissjoni ta' 25 karozza f'sena sħiħa naħseb hija importanti li fl-aħħar mill-aħħar pollution qiegħda viċin tagħna ħafna u aħna bħala residenti nintlaqtu sew ġifieri minnha. Kevin Barun l-ex-Sindku ta' Birża Buġa jinsab ottimist tal-proġett li dal-waqt se jsir realtà. Pass fid-direzzjoni tajba li għandna residenti li nsofru ħafna b'dan l-inkonvenjent illi huwa daqshekk qrib tar-residenzi kollha tagħna. Hawn tenna wkoll kif diskussjonijiet li kienu saru fl-2009 il-proġett tax-shore to ship kien sab oppożizzjoni qawwija. Kien hemm ħafna ntoppi fuq meta ġejna biex nagħmlu x-shore to ship. Nuża kelma naħseb li dak iż-żmien kienu skużi, imma inħarsu l-qudiem u hija xi ħaġa tajba issa li fl-aħħar ħajsir.